Iċ-ċentru ta' trasfuzjoni ta' dem ħareġ sejħa urġenti għad donazzjonijiet wara li numru ta' operazzjonijiet kellom jithasru, propju minn habba nuqqas fil-provvista. Il-Bank ta' dem et jappella għal dem ta' tip o negativ u o pozitiv. Kul min jishtiqijat id-dem jista' jagħmel dan fiċ-ċentru li hemm fi Gwarda Manġa bi id-daħla tal-isptar San Luqa. Id-donaturi jridu jiprezentaw il-karta tal-identità, liċenzja jew il-passaport.